Wara xhur ta' negozjati diffiċli l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea qablu fuq direttiva ġdida tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Direttiva li tinkludi diversi drittijiet ġodda għal familji, mod partikolari l-ġenituri, kif ukoll persuni li jkunu jridu jieħdu ħsieb il-qraba tagħhom li jkunu ma jifilħux. In-negozjati dwar din id-direttiva tmexxew fisem il-Parlament Ewropew mill-membru parlamentari Malti David Casa li f'konferenzi tal-aħbarijiet fi Brussell qal illum hija ġurnata importanti għal familji Ewropej, Maltin u Awċin. What we have managed to achieve today will have concrete positive impact on the lives of EU citizens. Our provisional agreement today demonstrates that we are capable of creating ambitious laws on issues related to employment and social affairs. Il-Kummissarju Ewropew Marianne Thyssen qalet l-Unjoni Ewropea trid li kull mara tilħaq il-potenzjal tagħha u l-opportunitajiet indaqs iwasslu biex koppji jkunu liberi jagħmlu l-għażliet li jixtiequ huma. Hija qalet li issa l-Ewropa se jkollha standards minimi għal familji fil-waqt li deskrivit dan il-ftehim bħala pass importanti għad-drittijiet soċjali. Id-direttiva l-ġdida se tintroduċi 10 ijiem lif għal misserijiet li jkun imħallas, 4 xhur ta' lif tal-ġenituri li xarejn minnu se jkunu mħallsa, id-dritt li jintalbu arranġamenti għal ħidma flessibbli u 5 ijiem lif tal-carers għal dawk li jridu jieħdu ħsieb il-qraba tagħhom. Fil-waqt li ringrazzja lil unions u rappreżentanti tal-ħaddiema li kienu strumentali fil-ħidma tiegħu f'dawn in-negozjati, David Casa esprima wkoll is-sodisfazzjon għal fatt li kien MP Malti li mexxa l quddiem din id-direttiva importanti. Minkejja li Malta hija l-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea matul is-snin u rejna li kapaċi nwasslu r-riżultati u nintroduċu liġijiet ġodda li waslu għal kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini kollha Ewropej, inkluż il-ġenituri u l-ħaddiema Maltin u Awċin. Il-pass li jmiss huwa li l-plenarja tal-Parlament tivvota fuq il-ftehim finali fil-ġimgħat li ġejjin wara id-direttiva għandha tibda tiġi adottata mill-gvernijiet fl-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea.